Nawgura li l-kull min qiegħed isegwini u jismani il-miliet it-tajjeb. Dis-sena ddeċidejt li l-messaġġ tal-miliet ngħaddih minn dan il-post għażiż, mill-Hospice Malta. Tradizzjonalment nafuh ukoll bħala l-Istitut Ċini. X'kien ifisser għal Maltin u Lawċin dan l-ambjent? Beda propju bħala fabbrika li kienet tipproduċi l-ikel. Il-familja Ċini hawnhekk kellha l-fabbrika tal-aġin. Adelaide Ċini fis-seklu 19 użat il-fabbrika tal-familja tagħha biex imbagħad tilqa' tfajliet li kellhom bżonn il-protezzjoni, id-dinjità. Fi żmien dan il-post ukoll ra twelid ta' diversi ġenerazzjonijiet. Hawnhekk bdiet il-ħajja għal tant nies. Illum qegħdin niċċelebraw il-fatt li Hospice Malta li twassal il-diversi minn ħutna għal ħajja li ma tispiċċa qatt qiegħda topera minn hawnhekk. Tgħiduli għaliex għażil dan il-post propju fil-jum tal-miliet. Għax il-miliet mhux biss jiċċelebra twelid, imma jiċċelebra il-ħajja li ma tispiċċa qatt. Jiena nawgura li dan il-miliet aħna nożżuh bħala tarġa oħra, mument ieħor fil-mixja tagħna lejn ħajja sabiħa, ħajja li ngħixuha b'impenn waqt li aħna fid-dinja, imma li nitħejjew minn issa għal ħajja ta' dejjem. Wara kollox, it-tarbija li qiegħda titwieled f'dan il-lejl qaddis u li qegħdin niċċelebraw f'dawn il-jiem għażiża hija tarbija li m'għandix is-saltna ta' din id-dinja, imma toffrilna il-ħajja ta' dejjem. Il-ħajja ta' dejjem li tibda minn hawn bl-istedina li aħna ngħixu bla teba fl-imħabba. L-istedina tat-tarbija ta' Betlem, ta' Ġesu ta' Nażaret, u għalli aħna ngħixu l-ħajja tagħna fil-milja kollha tagħha. Dan il-miliet wara li ċelebrajna bħala familja il-50 anniversarju bħala Repubblika, jiena nixtieq insostni, intenni l-appell tiegħi biex aħna l-Maltin u Lawċin nidbirku bit-twelid tal-uliet. Nieħdu ħsieb li nagħmlu esperjenza ta' tama għaż-żgħażagħ tagħna, nibnu kultura ta' tama għall-futur u għall-ġenerazzjonijiet li ġejjin biex fihom ikonna il-barka tal-uliet. Aħna qegħdin niċċelebraw il-barka ta' twelid ta' tarbija. Ejjew nibqgħu napprezzaw il-valur li ġġib tarbija lis-soċjetà. M'għandniex għalfejn nibqgħu biss nitbikbu jew nkella nsewdu qalbna għaliex aħna għandna l-primat fl-Ewropa tal-inqas twelid fil-popolazzjoni tagħna. Imma hemm bżonn nieħdu passi konkreti, kulħadd skont ir-responsabilità tiegħu biex noħolqu l-ambjent favorevoli biex il-koppji żgħażagħ jimtlew bit-tama, jibnu l-bejta tal-imħabba tagħhom u din timtela bil-barka tal-ulied. Tgħiduli hawn min din il-barka ma jistax jgħixha. Jiena nsellem lil dawk il-koppji li għażlu l-adozzjoni, il-fostering, imma wkoll nixtieq nirrikonoxxi dak kollu li tagħmel is-soċjetà biex noħolqu ambjent u ċirkostanzi fejn min jixtieq ikollu l-ulied, ikollu l-faċilitazzjoni imma wkoll it-tama li jitwildu l-ulied ġodda l-pajjiż. Hawnhekk ukoll qegħdin f'post fejn il-persuni jifhmu li t-tama mhijiex biss f'din id-dinja imma għandha destin aħħari u dejjimi. Ejjew nitolbu biex is-soċjetà tagħna tħaddan kultura ta' ħajja sa mit-tnissil sal-aħħar mument tal-ħajja naturali tal-bnedmin. Li l-kura paljattiva kun ukoll sinjal ta' tama ta' soċjetà li taf tapprezza l-ħajja sal-aħħar mument naturali tagħha. Qegħdin fl-adba tal-ġublew tat-tama. Il-Papa Franġisku xtaq li l-2025 tkun immarkata bit-tama.
Meta aħna l-isfijiet ta' Malta u Għawdex iltqajna mal-Papa Franġisku fi 17 ta' Mejju 2024, staqsejnieh x'ried, x'kienet ix-xewqa tiegħu għall-2025, għall-ġublew tat-tama. Għalinna bit-Taljan una grande festa di misericordja, festa kbira ta' ħniena. U jina ngħid il-ħina titkun l-ewwel miegħek innifsek, maħutek, u anke li tilqa l-ħniena li Alla verament ħerqan li jurik. Jalla din is-sena li dal-waqt nibdew tkun sena oħra ta' solidarjetà, ta' ħniena ma' nfusna, ta' ħniena bejnietna. Jalla l-esperjenza ta' dan il-miliet ma mhux biss esperjenza sabiħa ta' ftit jiem, imma wkoll tagħti toma tajba lil ħajjitna, lil dak kollu li nagħmlu bejnietna. Jiena nixtieq ukoll insellem lill-emigranti li qegħdin jisimgħuni. Nirringrazzjahom tax-xhieda li jagħtu tal-valuri sbieħ Maltin li tant nixtieq li jibqgħu ħajjin billi nieħdu ħsieb ġensna, nagħtu futur il-ġensna anke bil-barka tal-ulied. Nawguralkom mill-qalb il-miliet it-tajjeb u sena mimlija risq u barka.